F'ċerimonja li saret is-sibt fil-parroċċja tas-Siġġiewi, ingħatat l-aħħar tislima liż-żagħżugħa Mirabel Falzon li tilfet ħajjitha fit-19 ta' Lulju fl-età ta' 22 sena wara li waqgħet blata fuqha meta kienet qiegħda fil-limiti tal-bajja ta' San Tumas Fridline. Il-qrab u l-ħbieb ta' Mirabel ingħaqdu sabiex jagħtuha l-aħħar tislima f'dak li sejħu bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja, ħajja li minkejja kienet qasira, kienet mimlija b'mumenti sbieħ. Fl-omelija tiegħu Father Martin Mikallef sostna li ħadd ma jista' jemmen kif Mirabel ittieħdet minn din id-dinja daqshekk malajr. Filwaqt li qal li f'sitwazzjonijiet bħal dawn Alla ħares ma jkunx hemm il-fidi, hekk kif il-mulej qiegħed fost kull wieħed u waħda minn dawk li kienu preżenti biex jitihom il-kuraġġ. Kompla jgħid li kulħadd għandu jiftakar lil Mirabel bħala tfajla b'qalb tajba li dejjem kienet ta' spalla għal min kellu bżonn u li dejjem kont taraħħa bit-tbissima fuq wiċċha. Is-sbuħija tagħha kienet tispikka bil-mod kif kienet tħobb lil ħaddieħor. Fl-aħħar tal-omelija Father Mikallef għamel appell b'saħħtu lill-awtoritajiet biex jekk xi ħadd jiġbed l-attenzjoni fuq xi periklu huma għandhom jieħduhom bis-serjetà filwaqt li jieħdu azzjoni b'mod immedjat u mhux jistennew lil xi ħadd imut qabel issir xi ħaġa.